Li tqatta qamar il-għasel fl-Amerika u li tibqa' tiftakru mhux xi ħaġa ta' barra minn hawn, iżda li tmur qamar il-għasel u tiltaqa' ma' Donald Trump hi xi ħaġa li ma tinsa qatt. Hekk qalu ma' One News Glenn u Genevieve Vella, koppja friska miż-żwieġ wara li żżewġu kmieni x-xahar li għadda wara li kienu diġà posponew it-tieġ b'sena minħabba l-imxija. Wara li wedu l-fedeltà li xulxin fuq l-artal, Genevieve u Glenn taru lejn l-Amerika u magħhom anke ħadu l-kunjata għaliex Glenn jaf lil Sergio Gore, ex Chief of Staff tal-Finanzi fil-kampanja ta' Donald Trump. Sergio imrobbi f'Bormlo huwa ħabib ta' tfulija ta' Glenn u dejjem wedu li jdawru l-Amerika bil-patt li jieħu lill-ommu miegħu. Fuq Skype qabel ħallu l-Amerika u jirritornaw f'Malta, il-koppja qaltilna kif laċċ biex iżuru l-Istati Uniti dejjem kien hemm. Dejjem kienet ix-xewqa tagħna li niġu l-Amerika. U ovvjament nafu il-Sergio Gore li joqgħod ġewwa l-Amerika u Glenn trabba miegħu. Trabbejna flimkien. U ovvjament għamilna kuraġġ bih. Glenn spjegalna li ma bliet żaru. L-ewwel morna għamilna ġimgħa Washington, u mbagħad morna 5 ijiem New York, u mbagħad għamilna ġimgħatejn oħra hawnhekk Florida. Fl-istat ta' Florida, Glenn u Genevieve iltaqgħu mal-eks President tal-Amerika Donald Trump fejn illum jgħix. Spjegawna kif laqahom Trump u x'esperjenzi kellhom miegħu. Intqajna miegħu, jien intqajt miegħu l-ewwel darba il-golf club tiegħu personali, ħadna lunch ukoll hemmhekk u mbagħad intqajna miegħu personali jiġi jkellmek, jagħmlek welcome ħafna. Eżatt, kif qed tgħid Genevieve jien ukoll, jiena kif wasalt kant ma' Sergio mort dwar mass meeting tagħhom, għamilt 3 ijiem magħhom fejn qajt anke mat-tifel tiegħu, Don Junior ukoll, u għamilna 3 ijiem flimkien u l-istess verament bniedem down to earth ħafna u vera jagħmlek welcome. Ġifieri li ma jafnix ukoll jistmak sewwa ġifieri. L-esperjenza f'qamar il-għasel ma' Trump, Genevieve żgur mhux se tinsiha. Jaqbad ikellmek qisu qed ikellem l-akbar ħabib tiegħu jew l-akbar ħabiba tiegħu, ġifieri isaqsik kif inti minn fejn ġejja. Ovvjament kellna l-ktieb tiegħu wkoll u iffirmaħħulna u personali li huwa da. Il-koppja spjegat kif l-Amerika kellhom diversi esperjenzi sbieħ fosthom anke waħda li missow il-kukkudrilli bidejhom. Fuq kollox għall-koppja l-akbar esperjenza tibqa' il-ballu li lejlet l-ewwel tas-sena jorganizza Trump u li huma kienu mistiedna għalih, tant li poġġew sa żewġ imwejjed il-bogħod minn dak li kien jokkupa l-ogħla kariga fil-White House. Il-ballu ta' kull sena ta' New Year's Eve ġo Mar-a-Lago, ġo il-boardroom privata tiegħu. Ovvjament il-biesi, l-ussużi, kulħadd pulit, kulħadd jagħmlek welcome, tintaqa' ma' nies famużi wkoll. U kellna grazzi għal Sergio kellna l-opportunità li nqattaw New Year's Eve ma' hemmhekk.